You raise me. Nil'awkom, eżis telespettaturi, għal programm ieħor ta' ħabejtek. Inħeġġiġkom biex intom poġġ bil-qiegħda fil-kumdita ta' darkom fejn intom u tisimgħu bir-reqqa dak li l-Ispirtu Santu ħajtkellem illum. Bħalma ħafna drabi għedtilkom, l-ebda programm ma jiġi preparat li jsir fuq ħabejtek, jiġifieri ma jkun hemmx preparazzjoni speċifika għal kull programm. Ikun hemm tema li nkunu ħankelmu fuqha u mbagħad inħallu l-Ispirtu Santu imexxina kif joġobu biex jitkellem minn famna u mill-Iskettura ovvjament dejjem. U għalhekk jiena nħeġġiġkom biex dan il-programm illum inti u tisma' nemmen li minkom qed titlob il-mulej mulej kull kellimni. Mulej urini, xi trid minn għandi, xi trid x'qed tgħidli fil-ħajja tiegħek tiegħi mulej. U nemmen li bħalissa l-mulej, parma sida l-programm u programmi oħra qablu u oħrajn li b'aklajnu natalla jisiru, il-mulej kun qed ikellimna. Aħna kull maħna biss il-postman. Imma il-mulej ikollu l-messaġġ li huwa jibgħat permezz għaddejja tiegħu. U għalhekk, qabel ma nkomplu, nixtieq li nselli għal Awċin speċjalment, inħeġġiġkom issi saħwa Awċin biex intom tingħaqdu magħna. Kull nhar ta' ħamis fil-komunità tagħna fis-sitta ta' filgħaxija għal talb, għal tifħil il-mulej u għal xirka waqda fi Kristu. Inaqdu magħna kull nhar ta' ħamis, jekk Alla jrid dalwaqt ukoll nibdew ħin ieħor għawdex fejn ikollha konna ħin ieħor matul il-ġimgħa apart il-ħamis. Nsellem ukoll il-morda fid-djar u l-anzjani fid-djar. U anka il-daw kollu li huma fil-isptarijiet. U anka lilek li jinti jattara dal program illum minn ġewwa l-ħabs. Insalmulek u nemmen il-mulej għandu messaġġ għalik. Taħtaġ qalbek il-mulej ħobbok u ibqa' isma bir-reqqa għażgur l-Ispirtu tal-Alla ħajtkellem. Nixtieq ukoll li nirringrazzja lilkom, telespettaturi ta' Sikwit u ta' minn ġurnata l-oħra segwuna fuq dan il-programm. U tibbatunna l-messagġi tagħkom, inħeġġiġkom jekk inti verament il-fatt li qajmek kuljum. Però nħeġġek li f'dan iż-żmien għamel deċiżjoni serja waqlija u b'kommitment. Għamel deċiżjoni b'kommitment biex inti tibda taqra l-Bibja, biex inti tagħmel dak li Alla joġbu, li toġob lill-Alla fl-emil tiegħek, fil-klim tiegħek, fid-deċiżjoni tiegħek. U dan ikun taġiet u taħajja għalik bħalma tgħidilna l-Iskettura. U għal familtek u għal ulidek u għal ġenerazzjonijiet ta' warajk. U għalhekk nistiednek f'dan iż-żmien, ibda aqra l-Bibja. Aqra ftit kuljum. U nistiednek ukoll biex tagħmel pass ta' fidi u obbidjenza biex tixxierek ġewwa komunità fellowship knisja kristjana. Fejn inti ħatikber fil-kelma tal-Alla, fejn inti ħatikber fil-xirka tal-Ispirtu Santu u l-Aħwa, u fejn ħatikber fil-kumplament tal-ġisem ta' Kristu, il-mulej għandu pjana għalajk, il-mulej għandu pjana għalħajtek, u minajr dan, minajr ma taqra l-kelma tal-Alla, u minajr ma t-xirek, il-pjan tal-Alla nista' ngħidlek 100% qatt minn tħatwet u f'qajtek. Qatt, għax kull ma l-mulej għandu għalik, dejjem ħajjiġi mill-kelma, jekk ma tkunx tafha. Allura m'intix ħatkun qed tiġġarraf mingħajr ma taf. U number two, ħajkun għal ġid tal-Knisja, għal ġid jiġifieri tal-ġisem ta' Kristu. Mela meta inti daw it-tnejn ma tagħmilhomx, inti żgur kull ma tagħmel, laqqas forsi taf, qed teżisti, timla l-vojt għax hawn spazju, u forsi tgħid li tħobb il-mulej u hemm ċans li forsi b'xi mod tkun salvat jekk għażilt il-Kristu. Però meta aħna naqżlu l-Kristu, ma nagħżuhx il-Kristu bħala xi idolu. Xi statwa, xi stampa, jew nagħmlu l-xemat, u anke jekk nagħmlu s-santi, whatever, u ngħid kemm inħobb il-Ġesu, jew bħalma ħafna Maltin jgħidu sforta kemm inħobb il-bambin. Imma meta tagħżel il-Ġesu Kristu, inti qatt tagħżlu bħala biex ikun is-sit tiegħek u s-salvatur tiegħek, il-mulej tiegħek u dak li inti tobdi għax huwa sidek. Meta Ġesu huwa sidek tfisser ma tibqax iktar xi trid inti. Xiri, xie jiex tidillek inti, għax issa bħalma tgħid l-Iskettura,
U bħal ma tajt Marija, fitluqa kapitlu 1, Marija lill-Alla għalklu ħajsir minni skont kelmtek. U Ġesu kollek għal li ħaj għamel minni dak li trident missir ma mux irrida tijaj. U l-qaddeja kolla tal-bulej, apostli, profeti, evangelisti, rajja, għallima, disċipli, sew minn żmien il-qedem u sew sal-lum il-ġurnata, daw kollu juma ġenwini tijow. Kienu ġenwini għax dak li għamnu, dak li xandru u kollu għu dak li jiexu. Ma tistax tgħid jiena ta' Ġesu u jiena Kristjan u tagħmel li trid u tgħix fir-ribeljoni. U nikkwota lil ħabib tagħna Ruben li llum ma xi qed magħna. Ruben għalilna fil-programm li aħħar li kellna li jekk inti tgħix fir-ribeljoni 100% u naqbel miegħu għax hija skritturali fil-ktieb tal-ewwel Samuel kapitlu 15 vers 23 hekk tgħid. Meta inti tgħix fir-ribeljoni, inti tgħix f'xirka tad-demonju. Ġifieri issa minflok qed tixxirek mal-Ispirtu Qaddis qed tixxirek ma' spirtu imninġes ta' ribeljoni u diżobbidjenza. Lil-bilan ħaret jew huwa li jadfak fil-lebellija tan-naru fl-infer. Però dal-programm huwa differenti llum. Ħanilqgħu l-ewwel u naf li diġà rajtuha fuq l-iskrin, ħanilqgħu l-ewwel il-ħabiba tagħna Donatella ġilrajnija fosna. Donatella. Kif inti xejn? Grazzi mulej, ninsab tajba. Amen. Grazzi mulej. Illum ħanitkellmu fuq suġġett differenti minn dan li tkellimna l-aħħar. Dal-aħħar għamilna diversi programmi fuq il-fejqan u hemm ħafna xi tagħlem fuq il-fejqan. Nista' ngħidilkom li għamilna biss introduzzjoni avolja għamilna xi kleċċur nitkellmu fuqhom, kellna nagħmlu biss xar, ma naħseb li għamilna xi kleċċur nitkellmu fuq il-fejqan. Però ma jimpurtax xorta ħafna xi tagħlem. Però illum ħanitkellmu fuq il-fejqan. With inverted commas, il-fejqan ta' ruħ, il-fejqan ta' pajjiżna, il-fejqan tal-familji tagħna ta' Malta u Għawdex, il-fejqan tas-soċjetà tagħna, il-fejqan tal-iskejjel tagħna, il-fejqan nazzjonali ta' Malta u Għawdex. X'hemm minn xiex ħannibdew, għax hemm ħafna xi tgħid, għandna ftit minuti flimkien, u minn fejn ħannibdew. Donatella. Jiena naħseb li importanti nibdew mill-familja f'dan il-każ. Amen. Għaliex hija l-familja l-qofol. Amen. Ta' fejn inti u wliedek se jmorru, ta' fejn se jaħdmu għadha pitada, ta' fejn se toħroġ inti bħala omm, bħala ġenitur, bħala raġel fuq il-post tax-xogħol. Għalhekk il-qofol huwa l-familja. Amen. U x'tara madwarek, sister inti llum il-ġurnata li għamiltażla għal Kristu, x'tara li qed isir differenti li qed jiġrilna pajjiżna, li ovvjament jiena li nkunu kumment fuq ru. X'inhu l-mulej jurik f'pajjiżna, x'inhu jiġrilek, x'inhu jara, x'inhu jurik il-mulej jindikalek dak il-mulej qed jagħmel u dak li qed iseħħ ukoll f'pajjiżna mhux neċessarjament mill-mulej. Jiena bħala ġenitur u bħala omm u bħala llum inni 5 snin miexja bħala Kristjana fil-mulej u naqra l-kelma. Isek bħal met inti tagħti ħajtek il-mulej u jibda jirrevela lek affarijiet. Fejn inti qabel meta tkun kollox jgħaddi ma tibdix tarhom, ma qasbis tinduna li tkun qed fid-dnub. Ma meta inti tibda taqra l-kelma. Ma tibda timxi veru mal-mulej u tagħti ħajtek il-mulej jibda jirrevela lek affarijiet li mhumiex normali. Amen. Bħal pereżempju konna qegħdin ngħidu nibdew bil-familja, koppja. Jekk quddiem it-tfal tibda tilletika għal xejn b'xejn. Awzu. Enti qed tagħti eżempju ħażin, qed it-tfal mhumiex qed iħossuhom secured dik. Tevita kemm jista' jkun. Dik l-unsecureness ħajoħduhom magħhom l-iskola. Ħajjoħduha magħhom fuq il-postijiet tax-xogħol, ħajkunu ribelluzi u bħal ma qed inti li fuq il-programm meta jikbru jkollhom ir-ribeljoni. Ovvjament, ir-ribeljoni min jiġġi minn Alla. Inkomplu bħala ġenituri inti trid tagħti eżempju lil wliedek bħala tirrispettahom, tirrispetta dak kollu li huma għax huma inti qed tellaħħom dak li qegħdin fih huma inti titkun ta' eżempju għalihom u tittigwidhom fis-sewwa se jekk inti diġà m'għandekx bħala ġenitur il-Ġesu Kristu, laqas inti s-sewwa ma tafu, ħseb wara inti tkun miexja b'dak li moħħok qed jaħseb m'għandekx gwida. Fanti dan huwa kunċett kruċjali. Kif tista' tmexxi l-familja tiegħek fis-sewwa
Meta inti stess ma tafix is-sewwa. Ekku. Kif inti tista' tmexxi poplu skola fis-sewwa? Meta int il-headmaster, il-headmistress dawk li jmexxu kapijiet fl-iskejjel, għasuma stess ma jafu l-iskejjel, malak l-sewwa, malak kif ħajalmu l-istudenti tagħhom fis-sewwa. Kif inti tista' tmexxi pajjiż fis-sewwa? Meta min imexxi l-pajjiż huma stess ma jafux x'inhu ma sewwa. Allura mmorru għal dik l-iskrittura tant popolari u tant kruċjali u tant vitali u importanti. Ħossea kapitlu 4 vers 6. Il-poplu tiegħi jiġġarraf minn ħabba nuqqas tarfin. Jiġġarraf minn nuqqas tarfin. Inti jista' jkun li inti tiġġarraf minn nuqqas tarfin? U meta ngħidu għarfien qed nitkellmu għarfien tal-kelma tal-għarfien divin, għarfien li jiġi minn Alla mis-sema. Jista' jkun li inti qed issurulek affarijiet fil-ħajja tiegħek u laqqas taf li inti qed tiġi meħud għat-triq tal-mewt. Bħalma tgħid l-iskrittura sew fl-ewwel Pietru kapitlu 2 u anke fil-ktieb ta' Eżajja, fil-ktieb ta' profeti, fil-ktieb proverbi, tgħidlek li bosta bħal ngħaġġ qed jiġu mittieħda bħal meta ngħaġġa tiġi ma tafx li hija sejra għall-qatla. Jista' jkun li poplu Malti għawċi qed jiġi mmexxi għall-qatla u laqqas qed jinduna. Fil-maġġoranza Malta għawdex il-Maltin u għawċin huma alienati. Spiritualment, aħna għandna poplu rieqed, poplu alienat u poplu fil-maġġoranza għalkemm eċċezzjonijiet jeżistu, poplu materialista, poplu moħħu fil-flus, x'ħajaqla, fejn ħajaħdem u laqwa li tbellalu il-perżuta u tbellalu il-ħobża. U l-aqwa li tal-qalu ħalqu bi ftit euros extra fil-paga, però mbagħad mhux qed jinduna li l-ħajja tant qed tola u waqt li qed ngħid minn punta di vista tnejdu il-paga qolit u żdidna fil-paga, imma xorta qed naraw il-prezzijiet ikomplu dejjem jikbru. U l-paga mhux qed tleħħaq anke meta tnejn il-marja u r-raġel qed jaħdmu. Da mhuwiex prosperità. Dan huwa pjan sottili diaboliku. Għax il-fatt li inti issa tnejn il-mara u r-raġel jaħdmu, mhux għax għandhom karriera, għax mhux qed ilaħħqu. U tfal issa trabbihom il-babysitter jew in-nanna, għad jiġi ġenerazzjonijiet, għad jiġi ġenerazzjoni laqqas in-nanna ma tkun issa tieħu ħsiebha għax in-nanna wkoll kien qed taħdem. Diġà bdejna fiha naħseb fil-fatt. Qed tifhem? U fejn tant għandna nies alienati materializmu sfrenat, u meta jiġi materializmu mingħajr Alla, għandek Alla ieħor issa, għandek hedonistic materialistic society. U hija qiegħda fit-triq tat-telfien u tat-tiġrif. Meta inti għandek ġenituri li ma jafux x'inhu huwa sewwa quddiem Alla. Ma jafux it-triq qaddisa tal-Alla. Meta inti għandek ġenituri li l-ulidhom jew huma stess jgħallmuhom il-ħażin, jew huma stess qed jittolleraw jew iħallu jew jgħallqu għajnihom għall-ħażin li qed isir u ma jagħmlu xejn. Anzi jiġġustifikawh u jiskużawh li bħal speċi għax issa żminijiet tbidlu. Le, tibqax tgħid iż-żminijiet tbidlu. Iż-żminijiet inti ħallejthom jitbidlu għax minn flok biddiltom int. Ħallejt li l-min għandu aġenda liberali, militanti u diabolika. Ibiddellu lilek. Ekku, ibiddellu lilek. Qed tifhem. Jekk aħna ħamur skrittura fit-tieni Kroniki kapitlu 7, vers 14. Jekk il-poplu tiegħi jgħid il-mulej li fuqu jissejjaħ ismi dan huwa Malta għawdex. Għaw Malta aħna u Malċin għandna poplu jiftaħal li huwa nisrani. Jekk il-poplu tiegħi li fih jissejjaħ ismi jumilja ruħu, Malta ma tantx hawn nies li fil-maġġoranza ngħidlek hawn mela m'hawnx, imma mod ġenerali Malta mhijiex pajjiż humli. Anzi għandna nies issa press li għandna ċertu prosperità naraw il-gburija qed tikber fostna, hemm poplu kbir li soċjetajiet pockets li qed jikbru, ġifieri tikbru lhom rashom.
U l-gburija tfisser li jinti jissa mandek bżon l-Alla għax jinti taħseb li jinti Alla. Għax la jinti jinti għandek issa il-flus u għandek ġob u għandek karozza u għandek dar, issa l-Alla min iridu, xandix nabih l-Alla, dak huwa sinjal ta' arroganza u gburija. U li jinti jissa inaqat mal-massa fitri il-wisa ta' t-telfin. Waħda mid-dnubiet tal-Kristjani, waħda mid-dnubiet tal-Knisja Kattolika, waħda mid-dnubiet tal-Knisja Kristjana, waħda mid-dnubiet tal-Knisja Evangelika, miex is-sess, il-pornografija, għalkemm dawn l-avvers jeżistu u bosta li jgħidu li huma nsara huma maħkuma minnhom sfortunatament. Sfortuna, jew inkolla maħkuma fil-kilba għall-flus. Tajjeb li kollok il-flus u l-flus għandna bżonnhom għax bihom titħallas il-kontijiet. Ma meta inti tħalli il-flus jiddeċidewlek, jiddeċidewlek il-ħajja tiegħek, meta inti tħalli il-flus jiddettawlek ħajtek, u minħabba l-flus, u minħabba l-extra time, u minħabba l-full time, u minħabba il-part time, inti laqqas issa għandek iktar ħin tqattaħin mal-mulej, taqra l-kelma, tixxirek tmur il-knisja tisma' l-kelma tfaħħal Alla. Meta inti laqqas issa għandek iktar ħin tqattaħin mal-mara u mar-raġel tiegħek u ma' wlidek li tant huma bżonn już li jkollhom lilek f'anshom u jarawk hemmhekk bħala x-xempju, bħala l-ideal, bħala l-kopja. Tant inti m'intix tinduna li inti lil wlidek il-familtek is-soċjetà tiegħek tajta fuq platt lid-demonju. Jekku. U m'hemmx għaqda u m'hemmx talb flimkien li huwa tant importanti t-talb. Għanna xi familji b'eċċezzjoni li dawn l-affarijiet għarfuhom, qegħdin jarfuhom, però fil-maġġoranza Malta hija Malta is going in the wide life, broad life. Direct race, jgħidula direct race bl-Ingliż, direct race. Direct race jiġri il-tiġrija bħal ġriden, kulħadd jiġri. Kemm ħa nagħmel flus, ħanħallas il-kontijiet, m'għandix ħin għall-fellowship, m'għandix ħin għall-komunità, m'għandix ħin għat-tfal, jew inkella tfal narhom meta niġri nkun kull ħatri qegħdin u nitlaq kmieni l-barra, allura kull ma rajthom biskorps minn dudin f'sadda u l-ħajja tat-tfal tiegħi ma nafhomx. U aħna di forsi xi ħud jsejħula prosperità, din mhix prosperità. Din hija pjan oli. Oli, pjan oli. Pjan li ġej minn erf li mhux ġej mis-sema, imma minn erf li ġej minn eħlin fehm. Għax jekk inti issa ħriġt il-mara mid-dar li għandha l-wlieda żgħar qed nitkellem. U mhux għax għandha karriera, x'ina m'għandi xejn kontra n-nisa li jixtiequ jkollhom karriera. Sawa nemmen li l-mara jekk għandha karriera u tixtieq tevolvija u tixtieq teksploitja, why not? Imma meta inti issa għandek nisa li tfal tagħhom ikollhom iħalluhom mhux għax mill-paga tar-raġel mhux qed tlaħħaq. Issa tilha jien soċjetà, tilha familja, tilha ġenerazzjoni li l-omhom ma jafuhiex, ġast jafuha biss dik li tatni. Biss il-ħajja. Ma rawx l-irwol ta' mama u ma rawx l-irwol ta' mara miż-żewġa mal-papa. L-papa ma rawx bħlief bħala ir-raġel li jġib il-paga u aħna nsibu li kell fil-friġġ. U għalkemm hija importanti ma mhux l-iktar ħaġa importanti. Allura il-valur aħna immisplace jgħinih. Ta' dak li ta' daw l-affarijiet li huma verament ta' valur. Ridniħ. Malta fil-żmien il-modi kienet Malta li l-valuri ħafna kellhom valuri Kristjani insara x'il-kelma Kristjan u insara tfisser l-istess ħaġa. Kellhom valuri Kristjani li jħobbu l-Alla rilevanti issa minn dottrina għad mhux nitkellem fuq prinċipji ta' dottrinali għax hemm kien hemm dottrini żbaljati u b'kull rispett bil-Malti kif jgħidu bil-Malti pur ma mhix dawa bażwin. Kien hemm iva dottrini żbaljati pagani idolatri u m'għandhom xejn mal-klim Kristu, però ċentru kien Alla, ċentru ta' ħajja tal-ħafna mill-Maltin kien Alla. U għalhekk kienu jmorru l-qudiż, u għalhekk kienu jmorru l-Knisja, u għalhekk forsi kienu jinġabru jgħidu talba għalkemm talb mhux neċessarjament ħafna drabi li huwa bibliku ma biss talb ta' treddin, imma l-kunċett almenu il-kuxjenza. Kienet hemm li Alla huwa l-ewwel u qabel kollox fil-ħajja tagħna. Consciously. Issa, x'inhu ċentru bejniedna?
ħafna mitfalli l-lum il-ġurnata għandhom il-laptop, għandhom l-iPad, għandhom il-smartphone, għandhom il- we have smartphones and dummy children. ħafna libertà. Libertinaċ, mux libertà. U tiġib ħafna ħsara. Libertà tajba, ma libertinaċ. Mingħajr ma hija bbalanċjata fuq tagħlim san bibliku u ġedejok Kristjan. Allura issa x'għandna għandna t-tfal għandna we have smartphones, we have smart TVs, we have smart tablets, and we have dumb families. Ekku. And dumb children. Li ma jafux il-valur tal-ħajja, li ma jafux il-valur ta' raġel u ta' mara. Is-santità tal-ħajja ma jafux il-valur ta' pajjiż, l-identità ta' pajjiżna. Ma jafux il-valur tal-istorja, ma jafux il-valur li jkollok l-alla fil-ħajja tiegħek, kull inti jkollok il-biża tal-alla, għax apparti anke jekk tagħmel il-ħażin u l-pulizija jew il-gvern ma jaqbdekx jew il-mami ma taqbadniex jew il-mara ma taqbadniex, imma jafu li hemm alla li hija tisegwi u qiegħed jara kollox, peress li neħħejna lill-alla mill-equation Malta qiegħda tereq. U ħafna laqqas id-dinja qed jindunaw li Malta qiegħda tereq. Għax li ma jkollhomx il-biża tal-alla, mhux se jintebħu għalihom kollox jgħaddi. Dalek. Ħantikom eżempji ċari li rajna rajna f'daw l-aħħar ġimgħat. Number one, skola. Skola għaw Malta jgħalmu lil uliedek fuq dan kien kif tiċċirilu. Ma nafx hekk issa neħħew għax konna minna programm fuq dawn l-affarijiet diaboliċi perverżi u moqżiża. Kotba li jitkellmu fuq is-seħer. Fuq is-seħer, fuq kif tagħmel mamul, kif tagħmel saħta fl-iskejjel Maltin, eżiz aħwa. Nagħlmu l-itfal jibżaw mid-dlam u mis-seħer. Hawnhekk għandek saħħara. Tiżimgħu aħwa. Saħħara daw huwa l-istejjer li qed jiġu magħlma fl-iskejjel ta' Malta, sew fl-iskejjel tal-gvern u anke fl-iskejjel privati. Din hija skola oħra, għall-aħħar insemmu l-isem għax kieku xewt minnkom taqgħu minn fuq il-patruna minn fejn inti. Imma din hija storja ta' The Chinese Princess li prattikament letteralment l-istorja tgħallem u tfal kellhom jom l-composition hekk joġbok fuq tfal tal-primarja, tfal li għandhom 8-9. Din hija storja li qed tikkuntattja l-ispirti li din l-istorja hija. Din il-prinċipessa taqtali l-nifissa bil-mus u bil-sikkina u waqt li qed ixxarret id-demm qed issejjaħ l-ispirtu ta' missiera biex jiġi lura. Dak huwa divinazzjoni, dak huwa okkult fl-iskejjel primarji u anke privati ta' pajjiżna. Din hija oħra, skola oħra din hija skola oħra f'pajjiżna. Kellhom jagħmlu fil-lezzjoni tal-Ingliż hekk joġbok. Fi frar ta' dan is-sena tal-2018, storja kif the haunted house, jiġifieri id-dar li hija mniċċa bil-ħares u bil-ħarsijiet, dak huma demoni by the way, għal min ma jifhimx, però forsi jixtieq jitgħallem, imma min ma jixtieq jitgħallem għax għandu pjan diaboliku ulterjuri, ovvjament, u daw l-affarijiet qed jiġu approvati mill-settur tal-edukazzjoni ta' pajjiżna, ovvjament. Sewwa, issa, x'iktar. Din il-ġimgħa żewġ ġenituri iċempluli bħala li Gordon ġimgħa xi qed jgħiduli, li fl-iskola tagħhom it-tfal tagħhom ta' 10 snin, mhux 20 sena, 10 snin qed jalmuhom fil-lezzjoni tal-PSD kif jimmasturbaw u bid-dettall grafiku. Malta qed tereq. Malta qed tereq u mhux qed tereq kombinazzjoni. Hemm pjan diaboliku apposta biex Malta tiġi marqa. L-identità ta' Malta qed tiġi marqa. Huwa pjan diaboliku minn ix-l-infern biex isiktu il-vuċi ta' Kristu f'din il-pajjiż, biex ikeċċu lill-alla mill-klassi, biex ikeċċu lill-alla mill-kunċett ta' poplu Malti għawċi. Ftit ilu konna tkellimna, però l-agenda għal-kemm jiġa sekkissa fl-apert imma xorta għada hemm, li jridu jgħalmu lil uliedek fl-iskejjel f'Malta tal-gvern, skejjel tal-gvern,
u anka xibħ skejjel privati li jidu jgħalmu lill-ulidek li l-boj, kif l-boj jista' jibus lill-boj u l-gel jista' jibus lill-gel u kif l-boj għandu jilbes ta' gel biex jesponuħ għal xi ħaġa differenti kif gel tilbes ta' boj. Dawn affarijiet li qed isiru f'Malta mhux fil-ġungla. F'Malta. Mhux fis-Sweden, f'Malta, mhux fiż-Żvizzera. F'Malta, mhux fil-Ġermanja, f'Malta għawdex, f'Malta nisranija xi darba kienu jiftaħru l-Maltin biha. Kif jistgħu daw it-tfal, Pastor, anke jekk ikollhom il-ġenituri tajbin u qed jgħallmuhom imorru l-iskola jqattgħu ħafna mill-ħin fl-iskejjel jisimgħu daw l-affarijiet. Eżatt. Kif tfixklilhom moħħhom, kif il-pjan li għandhom fuq ħajjithom kif is-soċjetà qed gerfixulhom u dak kollu għaliex kemm l-allema, kemm is-soċjetà, kemm il-gvernijiet, kemm daw kollha li qed jieħdu ħsieb qed jaċċettaw affarijiet u jħallu kollox għaddej. U għax memx il-biżat Alla. Għax memx il-biżat Alla. Amen, amen. Ħanedilkom għażiż aħwa, ħanati u twissija lill-Maltin u għawċin. Forsi inti taħseb li inti okej u tista' taħseb li jidek u inti m'intix responsabbli quddiem Alla. Però Alla jżomm responsabbli l-dawk l-affarijiet, l-dawk sew li jagħmlu u jadvokaw u jippuxjaw dawk l-affarijiet u jżomm ukoll responsabbli lil-dawk li ma jgħidu xejn fuqhom. Ċiniferi? Għax jekk inti taf li jekk inti tara l-xi ħadd qed jisraq, sewwa, inti suppost tirrapportah li qed jisraq, meta jisraq qed jisraq bank, jekk jisraq mara, jekk inti tara mara ġieli rajnuhom fuq l-internet, rajnuhom fuq is-social media. Pereżempju raġel jaqbad il-pocket il-portmoni ta' mara anzjana u jaħrab biha ma naraw is-CCTV cameras u jirrapportah u jaqbduh. Għaliex għax hija xi ħaġa illegali. U allura l-kamera għamlet hemmhekk is-security camera għamlet xogħla biex taqbad dak il-persuna. Meta inti għandek nies li qed jagħmlu l-vjolenza u l-vandaliżmu f'pajjiżna, l-vandaliżmu żdied f'pajjiżna wkoll. Sewwa l-vandaliżmu. Il-ġlied, l-affarijiet li ma nisimgħux. Il-ġlied u l-perikli, ċertu nies u ċertu rħula li llum il-ġurnata fejn qabel kienu jħallu l-bibien ta' pajjiżhom miftuħ, il-bibien pereżempju bl-anti porta, llum jalquhu jibżgħu għax hemm ċertu m'hemmx sigurtà f'dak ir-raħal. U waħda mir-raġunijiet għax aħna f'pajjiżna qed jidħlu ħafna barranin li m'hemmx monitoring tajjeb fuqhom. Dawn affarijiet vera u reali aħwa. Dan x'għaliex biex ikissru the fabric of our society, dak li jagħmel li jagħmilna Maltin u Għawċin, biex il-morali jitkissru, biex inkissru il-vuċi ta' Kristu. Biex anzi nibbulijaw il dawk li jitkellmu b'morali konservattivi li joġbu lill-Alla. U Alla qed jgħid lilek li jekk inti tissejjaħ nisrani, tibqax tgħid imma x'tista' tagħmel hemm ħafna x'tista' tagħmel. Number one, waħda li ma tistax jekk inti tissejjaħ Kristjan, jekk inti tissejjaħ ta' Kristu, jekk inti tissejjaħ nisrani, jekk inti tissejjaħ Kattolku, mhux tal-isem għax ħafna tal-isem issibhom bħalma jgħidu bl-Ingliż a dime a dozen. Imma jekk inti verament Alla, u tħobb l-Alla u tħobb is-sewwa u tixtieq tippreserva qabel ma jkun tard wisq dan il-pajjiż Malta għawdex u din is-soċjetà qumu tkellem. F'dan il-pajjiż bħalissa għaddejjin diskussjoni biex jidħlu fl-abbord. Jiena nista' ngħidilkom li jiena qatt ma tlina profeta, però jekk intom taraw xi programmi tal-passat li aħna għamilna dawn huma kliem u issejnikom fuqhom. Dawn huma kliem li wissejnikom fuqhom dawn l-affarijiet. Li qatt jiġi żmien u kien hemm min dak iż-żmien. Anka ħalih li kien Kristjan suppost għax qed lu għax la dan it-tmexxija. Qed idaħħlu liġijiet moqżiża quddiem Alla fajn Alla huma moqżiża. U inti għandek il-ġudizzju tal-Alla fuq rasek. Jekk intix ministru, jekk intix parlamentari, jekk intix president, jekk intix prim ministru jew viċi prim. Int min int, Alla huma kulħadd l-istess u għandu l-istess regoli, l-istess standard ma' kulħadd. Anzi, iktar ma tkun taf u iktar m'għandek autorità, iktar għandek responsabilta fuq rasek. Jiġifieri għal dawk li forsi għalf qalbu jew għal
Jo għalet għalba nispera li muxħad nitfali li nifsi fl-infern. Xalli naħħilek kull dubju. Inti għad titfali lak nifsek fi triq tal-infern u mux li lak bissillu li idak il-familtek u l-daw kolla li għandhom xaqsmu miħak. Għax meta inti tkun kap, jekkux kap ta' familja, jekkux kap ta' skola, jekkux kap ta' pajjiż, jekkux kap ta' dipartiment. U inti tkun għad id-daħħal affarijiet mod inġust, mod pervers, mod verament antidemokratiku, ġifiri, ġifiri li kun hemm bilanċ ta' dak li huwa sewwa sewwa. Inti tkun, number one, qed tidneb. Mela meta aħna pajjiżna daħħalna il-gay marriage, min daħlu dak huwa dnub quddiem Alla. Min approvah huwa dnub. Mhux biss min jagħmlu, huwa dnub quddiem Alla għax aħna se jaħnilu marriage. Mhux civil union, għax se min se jaħlu marriage, se jaħlux marriage għax dak huwa dnub. Għax Alla ma jaqgħadx raġula raġula, qas mara mara, qed nitkellem mill-lat Kristjan bibliku. Mhux mir-regola tal-ġungla, regola tal-ġungla jgħixu skont il-ġungla. Imma skont ir-regoli qaddisa tal-ġungla. Mhux għax aħna nobotuhom bħala persuna. Qas ħadħol fija dik, qas ħadħol fija. Qedni għaf minn mod jien darba minn irid jisma' jisma' jisma'. Sewwa, isma' ħa. Meta aħna għedna gay marriage, tgħidux gay marriage, għax gay marriage ma jeżistix. Dik hija gidba, hija gidba. Ma jeżistix. Tgħid li issa qiegħed liġi. Imma l-liġi tal-bniedem jagħmel għall-bniedem Alla ma jirrikonoxxix. Allura jekk inti tirrikonoxxi dak li jirrikonoxxi ma jirrikonoxxix Alla inti tidneb. Ħana ġonejta di, jekk jiena nirrikonoxxi dak li Alla ma jirrikonoxxix jiena nidneb. Għandek pajjiżi li jirrikonoxxu l-abord. Allura korrajt, jista' jkun li qatt jiġi f'pajjiżna żmien u mhux il-bogħod li jistgħu jsiru l-abortions ġo pajjiżna. Għax f'dawn il-jien f'dan aħħar ġimgħa sar klim. Saru diskussjonijiet anka fl-Università ta' Malta, fl-Università ta' Malta. Biex tidħol l-abord. Sentejk li dilu għednilkom dal-klim li għad jiġi żmien li jkunu jridu jidaħlu l-abord. U ma jkunx biss kunċett ħsib fuq il-back burner kif ngħidu bl-Ingliż, imma jkun qed jiġi diskuss pubblikament. Issa li qed jiġi diskuss pubblikament fuq l-Università. Da mhux ġo kamra magħluqa ħadd ma tisma', da issa quddiem studenti biex ninfluwenzaw l-istudenti. U ħafna drabi bħal meta ma daħħalna l-liġi li koppji tal-SSS jistgħu jadottaw it-tfal. Ftakar id-dritt tat-tfal. Ftakar id-dritt tat-tfal. It-tfal lebda tifel tifla ma tixtieqx mami u mami. Kull tifel u tifla jixtiequ jkollhom ġenituri normali. Il-fatt li issa diġà jridu jiġu adottati u jsibu ruhom bejn żewġ irġiel jew bejn żewġ nisa, il-weġa żgħira doppja. U dan għadnilkom bil-fatti ma taġibnilkom nisa unek li kienu adottati. Mux għad nitkellem fl-ajru, għad nitkellem bil-provi u anka provi xentifiċi u anka professjonali it-tfal jixi u mami u dadi. U hija inġusta u għadnub min jagħmel dawn l-affarijiet u għadnub min jittollera dawn l-affarijiet. U min anzi jisforzo fuq pajjiż meta inti għandek pajjiż sħiħ. Li huwa kontra tagħhom, jekk mhux sħiħ għandek fuq 80% kontra tagħhom. U l-Ministeru kien jaf li kien kontra tagħhom dawn l-affarijiet meta daħlu dawn il-liġijiet, imma xorta b'mod inġust, b'mod arriq diaboliku, b'vuċi li titkellem mix-xitan anka pubblikament quddiem il-qorti quddiem il-Parlament Ewropej tiġi tgħidlek li l-Maltin tħaqna bihom letteralment. Għax meta preżentajnilhom il-pakkett, il-Maltin ma kienux jafu x'kien fih dak il-pakkett u kemm kien fih affarijiet li ħatma ta' każ. Dikjerazzjoni ċara u skjetta li saret illum fl-editorjal ta' Times of Malta bit-titlu Truly No Laughing Matter. L-editorja sal għal din il-konklużjoni wara li analizza kif tkellmet il-Ministru Helena Dalli riċentament meta nqabdet tidħaq minn wara dar kulħadd biex tgħid lin-nies ma kinux jafu xi tfisser eżatt il-kelma uguaglianza fil-manifest elettorali tal-2013. You know electoral programs, it's a package and they didn't realize because we just put in equality is a li il-Maltin tħaqna bihom letteralment. Għax meta preżentajnilhom il-pakkett, il-Maltin ma kinux jafu x'kien fih dak il-pakkett u kemm kien fih affarijiet li ħatma ta' każ.
Ma tistax titkellem ċara aktar minn hekk, Pastor, għax jekk ikun hemm persuna li ma taf x'qed tisimgħek, f'kull ħaġa li semmejt inti li hija diabolika, tinduna li mhuwiex il-pjan tal-Alla fuq il-bniedem, mhijiex ġejja minn Alla, is-sess, it-tagħlim fl-iskejjel, is-sess barra miż-żwieġ, it-tagħlim fl-iskejjel li jgħallmu ċertu affarijiet bħal masturbazzjonijiet u l-affarijiet li semmejt privati li ġġa l-itfal jażlu. Jażlu inti tażel ħajjithom qed tisfurzhom u inti tintrodiċjhom għal dan il-ħmir. Tmexxihom fi triq li mhijiex tinduna inti li affarijiet mhumiex ġejjin minn Alla għax jekk koppja raġel u raġel qegħdin jaddottawlek tifel jew tifla Alla ma jridix jekk il-familja lek bdejtlek bil-familja għax jekk hija il-bażi l-familja mhijiex ibbażata fuq kif Alla ħalaqha fuq il-kelma tal-Alla. Is-soċjetà meta ħa tibda tinfirex hemm ħafna fejn tifrex. Fejn mhux ġej minn Alla u huwa magħmul mill-bniedem kollu jrid jiġġarraf. Mhuwiex taħt il-pjan tal-Alla u huwa iva misħut minn Alla. Żgulli misħut. Għax li tgħidha l-kelma. U jġib saħta fuq pajjiż. Bla sekla l-liema li inti qed issemmi, ċertu għal-liema li qed jgħallmu dawn l-affarijiet. Possibbli ma jindunawx li l-istess tagħlim li qegħdin jgħaddu daw għandhom lulidhom qed jitgħallmu l-istess affarijiet u qed iġibu seħta fuq lidhom stess, fuq il-familja tagħhom stess meta huma jmorru d-dar, kif inti tibda tista' tgħallem affarijiet li mhumiex li huma mxajtnin huma mxajtnin qed tgħallimhom ġo skola quddiem dawk ħafna dawn għadhom tfal u ħafna tfal innoċenti mbagħad mur id-dar tiekol u torqod moħħok mistrieħ. U tara li l-uliedek qegħdin jitgħallmu l-istess affarijiet. Jiena ma nistax nifhem kemm titkun vera jew bir-rispett kollu vera ma tafx minnu Alla f'ħajtek jew bir-rispett kollu warrabt kull ħaġa. Mhux nies li ma jafux l-Alla, nies li jobodu lill-Alla, nies li jbexxu dal-pajjiż li jobodux lill-Alla, mhux ma jafux, jobodu. Għax il-kuxjenza wkoll. With a purpose, with a vengeance jobodu. Inti ħadħoss li qed tagħmel xi ħaġa li mhijiex qiegħda f'posta, anke imqar kif tara l-manuskritt f'idejk, mal-ewwel se tintebaħ u ħafna min-nies il-kelma tal-Alla u l-Kristjani għalhekk jobodhom għax inxandru l-verità. Imma l-verità tirbaħ fuq kollox, forsi llum ma tix tismagħha, forsi llum ma tix tismagħha bħala persuna, jew inkella forsi titħaq b'dak li jkun, jew inkella forsi tajru, jew twaqgħu għażu fjed, imma dapitada ftakar, inti li qed tisma' dal-programm li mhux se tismagħha biss, inti se tidher quddiem Alla. Għax skont kemm għandek 100% bl-erf kollu li għandek u bl-injoranza kollha għandek. U bit-tagħlim kollu li għandek u da tgħidu l-kelma u mhur aqra u fittex ma nafx eżatt fejn qiegħda bħalissa Pastor. Dak kollu li inti tgħallimt u l-erf tiegħek u l-ġid kollu tiegħek, inti ftakar li b'xejn ġejt, għeri ġejt u għeri riġa' sejjer u kull mhu se tieħu miegħek taf x'inhu dak li għandek f'qalbek. U għad tittider quddiem Alla, temmen jew ma temminx l-kelma tal-Alla tgħidha li kull irkoppa titmil u kull il-sien qed jistqar li Ġesu Kristu hu l-mulej. Tmur fejn tmur titgħallem u f'liema knisja tmur, jekk m'intix qed timxi m'Alla, inutli dak kollu li qed tagħmel se jiġġarraf. Għax Alla ħajħares lej dak kollu li inti qed tagħmel f'ħajtek għax hu tajjilek. U ma tajjilekx biex tisħet imma żgur li biex tbierek. Amen. Tajjeb, żgur li inti tittati kont l-Alla ta' dak kollu li se tagħmel, Pastor, ekku? 100%. U daw in-nies ħanilek. Xi ħaġa li jiena verament turtani. U nara inġusta imma pjan apposta diaboliku li għaddu liġijiet u imma jġibu biss settur ta' nies li jaraw punto di vista ta' naħa waħda biss. Punto di vista ta' naħa biss. Pal meta inti għaddit il-liġi kontra il-choice, kontra il-twemmin, kontra x-xewqa tal-maġġoranza tal-Maltin, meta ftit sinilu għaddew il-liġi biex it-tfal jistgħu jiġu adottati minn koppji tal-istess. Sewwa, in-nies li ġabulhom il-provi x'tgħid ix-xjenza neħħuhom mill-kamra tad-deċiżjonijiet, neħħuhom mill-kamra tad-diskussjoni. Mela inti qed tagħmel apposta. Għax inti m'intix inti hijacked. Hemm aġenda diabolika militanti liberali u inti ġejt hijacked biha. U ħafna mid-drabi għandna l-Kristjani, għandna l-Knisja Kattolika, għandna l-Knisja Protestanta, għandna l-Knisja Evangelika li b'mod ġenerali, apparti li xi ftit pokit l-ewwel hemm żgħar, idin sikta u dak huwa dnepieħor, dak huwa dnupieħor.
Għana jilek eżis aħwa. Eżis kapijiet kattolċi. Umu uħħedġu l-knisja taħkom li intom tiraw fuqa bħal ma jgħid l-tita l-apostli kapitlu 10 biex jgħixu ħajja għadisa u jsemmu leħinu u jifqu kontra daw il-ħmiċ, eżan u ħmiċ. Dan u ħmiċ spirituali. U daw l-affarijiet jekk intom verament u ħafna minnkom tafuhom daw l-affarijiet. Li daw l-affarijiet jattiraw saħta, jiġifieri preżenza diabolika fil-familja tiegħek, fil-iskola tiegħek, fil-pajjiż tiegħek, fil-ministeru tiegħek, fil-parlament jekk huwa affarijiet li qed isiru fil-parlament. Daw l-affarijiet jattiraw spirti mniċsa u minix qed inkun teoretiku, qed inkun letteralment letterali fiha din. This is true. These things really do happen. And they do really exist. Din il-ġimgħa kif jista' jkun f'pajjiżna, f'din il-ġimgħa jiġi diskuss apertament fl-università li jridu jdaħlu l-liġi tal-abbord. Abbord taf x'i tfisser inti? Mhux tiġi tgħidli għax inti pro-choice dik hija apokrizija. Number one, il-baby m'għandux choice. Number two, inti mhux inti pro-choice, inti pro-debt. Inti pro-murder. You are a murderer. Int qattil, qattila. U inti trid li jiġi maqtul persuna innoċenti ħati li m'għandix vuċi biex itkellem għaliha nifisha. Għax la hemm il-ħajja, il-ħajja trid tgħix. Mela m'hemm l-ebda persuna mhux veru pro-choice. Il-nies li jgħidu jiena pro-choice għalkemm fil-maġġoranza għadhom fil-minoranza f'pajjiżna. Ma jeżistux, il-pro-choice ma teżistix, mhux veru, x'pro-choice. Ċo għalmet tażelin. Number one, kull rispett tnejlek, jekk jiena raġel, sewwa jiena rajt nista' nitkellem għal baby. Sewwa ma mistax naqbes għal mara, dik mhux għandek mhux għad-choice qed taqbeż. Dik qed taqbeż jekk hemm mara, għax il-baby jkun ġo mara ovvjament. U tiġi dejlek jiena pro-choice. Alright, il-baby tiegħek. X'choice għandu? M'għandux. Sa sejtu xi jrid il-baby jew inti qed tiddeċiedi għalih. Inti tista' xi ħadd ieħor jiddeċiedi għalik lilek. Fuq rigward ħajja. Le, għax il-ħajja hija qadisa, hija s-santità tal-ħajja li tajlek alla l-għandra tal-libertà tajlek alla u għalkemm mhux bil-forsi japprova x'tagħżel inti imma jħallik fil-libertà tal-għażla. Il-libertà tal-għażla ma tajjenix la il-Parlament, la tajjenna Brussell, la tajjenna l-White House, illa il-libertà tal-għażla tajlek alla qaddis alla l-għoli li jista' kollox talek tak il-libertà tal-għażla, però ma maħallikx mingħajr il-konsegwenzi tal-għażla tiegħek. Jiġifieri għal kull għażla, meta inti tagħmel abbord, ħanejħan għamel twissija. Meta inti għandek nies li jagħmlu abbord, naf li hawn min għamel abbord u jekk inti x'darba għamilt abortion, jalla jtik il-grazzja di jiddispjaċik, għax ovvjament inti qtilt. Inti qattila, inti qattil. Ġeneralment il-mara, għax ovvjament il-mara. Vara jista' jkun tiġi prezzjata forsi mir-raġel, u forsi jista' jkun vittma. U anke min ikun involut. Mela, imma jgħamlu mod inti għamiltu apposta għaw nies li dispjaċihom kienu taħt pressure u jekk inti tindem il-mulejjaħ fil-lok huwa maħfraq għalik. Imma dawk li issa qed jippropogaw abortion f'pajjiżna, taf min qed jitkellem minnek bl-aktar mod ċar, ħares lejja ċar, id-demonju qed jitkellem minn f'omok. Għax Ġesu qalilna li x-xitan jiġi bħal ħalgil biex jisraq, biex ikisser u biex joqtol. Mela int hija taħt il-ħakma taħt l-influenza tad-demonju Luċifru. Belzebub, Satana innifsu. Qed titkellem minn f'omok. U jalla dawk kollha li jisimgħu titkellem kun jafu li int ispirat minn dak id-demonju. Meta int qed taqbeż għall-ħajja, mhux id-demonju qed titkellem minnek, titkellem Alla għax Alla huwa favur il-ħajja. Alla huwa l-awtur tal-ħajja. U Alla jgħidilna li għandu m'għandu ħadd li qed jieħu l-ħadd il-ħajja ta' ħadd. Għax Alla jagħti għall-ħajja u Alla joħodha l-ħajja. U Kristu ġie biex jagħtik il-ħajja bil-kotra. Mela poplu Malti għawċi, kunu għafu, jekk għandekom meta jiġu xi nies fuq it-televiżjoni Maltija u anke barranija u jiġu jitkellmu favur l-abortion, huma nies 100% huma ispirati minn Satana. U waħda mir-raġunijiet li qed imorru fl-iskejjel l-ewwel għax jafu li hawn ħafna abbuż.
U labbu set jiġi minħafna minħabba unsecureness li nerġgħu mmorru lura li tibda fil-familja. Ħafna unsecureness fuq il-persuni tibda mill-familja. Insecurity. Eżatt, u mbagħad jibdew jiġu bullied ħafna persuni oħra innoċenti. Minn persuni li forsi ġew bullied ġod-dar tagħhom stess mal-familjari tagħhom. Mbagħad nibdew insibu l-iskuża bl-abortion biex naħbu d-dnub u d-dimalla minn fejn. Fortunatament naf li hawn minn żbalja u aħna anke fil-komunità aħna għandna nies li għamlu abortion u żbaljaw. Kienu żgħar, ma kinux jafu x'huma jagħmlu, kien taħt pressjoni, beżgħu u għamlu żball u s-sobju mal-omrum. Però sabu l-maħfra tal-mule. U jekk intix darba għamilta di hemm il-maħfra vera ta' Kristu. Ma qgħod attent għax jekk ma tindimx inti qudmalla tidher qattila u qattil. Kien hemm tabib, u tistgħu tara fuq il-YouTube di. Kien hemm tabib u dimux wieħed ta' jkun hemm magħluf, imma tobba li jinvolvew ruhom jagħmlu ħafna abortions. Anka plal bħal Planned Parenthood għalhekk hija fuq il-news mal-medja tad-dinja kollha, għaliex għax hija famuża għal kemm għamlet abortions u kif użat il-partijiet biċċiet tal-babies għatawhom biex jagħmlu traffikar tal-organi. Daw affajt reali ta'. Daw intom li intom qegħdin fuq is-social media, daw l-affajt huma reali. Tarawhom kontinwament. News. Sawa. Min jagħmel daw l-affarijiet jiġi maħkum minn spirti. U hemm nies fil-kamp mediku li huma maħkuma minn demoni għax għamlu daw l-affarijiet. Għax inti tkun qed tinvolvi ruħek fiq til u til il-Knisja Kattolika se jaħlu dnub mejjed. Kull rispett jiena ma naf l-ebda dnub ħaj. Imma dnub serju. U għadnub serju. Li jekk kinti dan id-dnub li l-ek jista' jiggarantilek post fl-abbissi tal-infern. U min jippropoga daw il-liġijiet, u min għada pietada ma nafx liema pupazz ħajmur jifferma biex tgħaddi din il-liġi għax pupazz għandna ħafna f'pajjiżna wkoll. Sewwa, minu dan il-pupazz jew pupazza ħadmur tifferma l-liġi biex tgħaddi abortion, kunu għafu Malti u għawċin. L-lum ġi profetizzat fuq pajjiżna fuq dan il-telestazzjon televiżiv li d-demoni qed jaħdmu minn mexxejja f'pajjiżna u qed imexxu dan il-pajjiż. Biex meta tiġi l-elezzjoni mhux tarmuh il-vot għax ma salvi laqas xejjek daqshekk. Ma solvi xejn billi tarm il-vot, anzi tkun qed tikkontribwixxi biex ix-xitan ikompli jaħdem b'aktar mod komdu għax inti ma tkunx qed tirreżistih. Imma biex tivvota għal nies li għandhom l-alla. Tajd li jimma dak għandu l-alla għas kam zbalja xamdu xaqsam. Kol ħat jizbalja. Imma l-menu għet umu u għet jirrespondu u għet jitkelmu favur il-ħajja, favur il-żwieġ santiħ għad dis għad s-santita ta' żwieġ li għamlu għalla bej mara u raġel bis favur it-tfal li għandhom id-drittijiet li ħat maħodilom ħajtom la fil-ġuf u la għazzar favur il-ħajja li jiġi protett l-embrjun. Favur li l-persuna għandha dritt li tgħix ħajjitha kollha li ma tmurx qatt tiġi introdotta f'pajjiżna l-eutanażja qatt. Sewwa għax imbagħad l-abbużi għall-abbissija fl-abbużi li jsiru mbagħad. Daw ma koll affarijiet eżis aħwa. Min qed iġib daw il-liġijiet qed ngħidilkom f'isem Ġesu Kristu bħala l-bniedem qaddis ta' Alla qaddis Alla u jiena l-ħmara tiegħu. Daw l-affarijiet min iġib daw il-liġijiet f'pajjiżna huma mmexxi minn Satana. U jista' jmur qudista fil-ħodu, ta' waru nofsinhar, u l-qudista fil-għaxija. U jistgħu jiġi jitmejlu bil-Maltin u għawċin quddiem it-televiżjoni jmorru u ta' parsi jmorru xi knisja. So maħi fisser da' kollu ipokrisija, anzi ġudizzju doppju, għax semgħu il-verità. U l-ħażin ikomplu jaħdem mhux. U forsi hemm xi ħadd jgħid forsi daw minn huma biex qegħdin jitkellmu hekk. Kif tista'? Il-kelma tagħha kollox. Il-kelma qaddis tagħha. Kollox tgħid, kollox hemm fiha, jekk trid tkun taf vera ġast taqbad u tiftaħha, tibda taqra u ċertu affarijiet mhux biss fil-kelma tagħha. Ċertu affarijiet huma common sense. Is-sens komun. Taf li dak kollu li qed nikkwatalek huwa kollu bbakjat mix-xjenza. Kollu bbakjat mix-xjenza. Xjenza li mhijiex biased. Li ħafna Maltin, ħafna nies li qegħdin f'uffiċċju ministeri u f'pajjiżi u f'postijiet tat-tmexxija li ma jridux li jiġu minn smewha, jinsemgħu.
Bħal meta għaddew il-liġi li ma ssirx terapija reparativa. Ma naqbiex magħha kemm darbet l-għin. Ma naqbiex magħha u jiena ma nagħmel l-ebda terapija x'ina predikatur tal-Vanġelu. Halleluja. Imma nemmen fil-libertà li jekk persuna jrid ifittex terapija relevanti naqbiex miegħu jiena u le, għandu jżiba mhux waqgħa filwin. Min ma nagħmelix. Il-mara tiegħi ma tagħmilx terapija ta' dawn l-affarijiet ħmerijiet gideb sfrenati li xebgħu jikdbu bihom u alla jiġġudikakom tal-gideb u l-ħmix li ma xerrittu. Halleluja, jitejli kemm tkun ibes illum pastor. Qalbi tiegħi, alla tiegħi mhux clown. Alla tiegħi huwa ħaj. U l-ħażin jobodu u jabborrih. Waqt li jħobb il-bniedem imma jobod id-dnub u jobod il-ħażen jobodu. U jekk intom taħsbu tgħidu u issa xi darba la naslu dak il-jum naraw. Ħajja salu fil-. Isma'ni number one ħajja salu għax dak il-jum jasal kulħadd. Għax inti għandek nisma dwar u rajtom u gradwaw ħajja l-oħra taf. Dak li jħu jum għaz. Imma aħseb fuq il-legacy li ħatħalli warajk. Daw ħajdu dan. Da taf kif fottija Malta, skużani l-espressjoni Maltija ma mhix dawa. Daw da fottija l-Malta ta'. Di fottija tal-Malta ta'. Ma taffirmaw dew il-liġi da fottija l-Malta. Da tqarrabija l-Malta, da tradixxa l-pajjiżna, da tradixxa l-Kristu, basta darax fil-Knisja u basta darax u ddew ħafna paniġirki u tafna tara ħafna paniġirki u ħafna. Da kollu drama qalbi. Alla tjara l-affarijiet l-huma sustanza. U inti li qed tisma dal-programm u inti ma tagħmel xejn ukoll Alla jżomm kontabbli. Għax jiena u inti rridu nkunu dawl fid-dlam, rridu nkunu melħ tal-art, rridu niddu fejn hemm mid-dlam. U l-Bibja tgħidlek id-dawl qatt ma ġi melub mid-dlam, imma l-problema hija li ħafna mid-dawl huwa mitfi. Għandna ħafna poplu Malti għawċi li sejħ nisrani, Kattolku, Kristjan sejħ li trid, sewwa imma rieqet, alienat, idin fir-raqda tal-mewt. Jekk inti tara fil-ktieb ta' Daniel kapitlu 11, isimgħu. Dinja vers 32, 32. Xi tajt il-mulej, xi jgħid il-mulej lill-poplu tiegħu x'għandu jagħmel? Just għandu biss jitlob? X'jagħmel? Just jitlob u jgħid talba biss? 32, sibta forsi. Ara x'jgħid il-mulej għall-poplu tiegħu ara ħasis. U jiġi pruħu b'ħafna tmellis għar-riq ma' dawk li jkunu kisru l-patt. Isma'ħħa li. Issa dan qed jitkellem alright, dan qed jitkellem fuq l-Antikrist by the way ta'. U fl-aħħar ta' żminijiet. Issa Pawlu anka Ġwanni, fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4 jgħidlek l-Antikrist diġà qed jaqgħu. Però hemm ċans ukoll kbir li l-Antikrist il-persuna diġà qed jaqgħu fid-dinja. Xi kultant niċċassa jiddibata kux anke jekk jgħix f'Malta. Bissett qed ngħidlek ta'. L-Antikrist li għad dal-waqt imexxi dinja. Għalkemm ħafna ħajkunu kontra tiegħu mhux kollha ħajkunu miegħu skont l-iskrittura. Però xi kultant niddubitax jekk ukoll jgħix f'Malta din raġel, jew dan il-persuna jew barra, ma skont il-Bibja huwa raġel. Bis-seri qed ngħidlek. Skont l-affarijiet li qegħdin jiġru? Għax Malta qed tkun sfortunatament u b'mistħija ngħidha li f'ċertu affarijiet ta' ħmiġ liberali militant kontra Alla, kontra l-ħajja, kontra dak li huwa sano, dak li huwa qaddis, dak li huwa ġustu, dak li huwa bbilanċjat. Qed tkun minn ta' qabel, minn tal-ewwel. Però nemmen ukoll għaliex hemm raġuni fuq hekk. Għax nemmen li Alla għandu pjan divin glorjuż għal dan il-pajjiż u xi dan jipprova jwaqfu. Però f'isem Ġesu Kristu inti jaqbel miegħek jekk inti ta' Kristu, jaqbel miegħek issa stess. F'isem Ġesu Kristu, il-pjan ta' Alla jseħħu jsir fuq Malta għawdex. Itlob miegħek tal-ba issa stess. Għal-Malta għawdex miħaj, jettara dal-program. Itloba issa, inti bil-fuq television issa, itloba miħaj. Nejdulu fl-imkien. Missirna li inti fis-snawid ħajt għaddas ismek u ħatiġi saltnatek fuq Malta għawdex u ħajsir dak li trid int. Kif fis-sema, hekk ukoll fuq Malta fil-parlament, fuq Malta fil-gvern, fuq Malta fil-gvern, fuq Malta fl-iskejjel, fuq Malta fl-edukazzjoni. Ħajsir dak li trid int mulej. U aħna bħala Maltin u għawċin insara li nħobbu l-Alla ngħidu le għall-pjan tad-demonju, le għall-pjan liberali militant pervers, le f'isem Ġesu Kristu, imma iva għal dak li trid int Alla f'pajjiżna Malta għawdex. Għall-glorja tiegħek Messi.
Aġġa raħħa malajr, għax baqanna ftit minuti u nitolbu fl-imkien. U jġib ruħu bħafna tmellis għarriq, ma dawk li jkunu kisru l-pat. Smajtu, Malta! Għawnek muġa tijiet għal-Malta, ma totta għal-Malta. Jista kull li Malta kisret il-pat, ma għalla, jow, għak mux kolla, ħafna. Taf li meta inti jgħet jiena Kristjan, għal dawk li jgħet jidaxlu daw il-liġijiet, muqżiza. U daw li jgħet jiddiskutu muqżiz liġijiet biex noqtlu ħajja. Daw ħafna minnom jgħidu li huma sarata. Hemm minnhom li huma għatiji u li Alla li Alla mhux ma jagħmlux fih, mhux vera. Tant jagħmlu fih li apposta qed jagħmlu biex isiktu lill-vuċi Kristjana li fisem Ġesu Kristu mhux ħajr naxxilhom għax hemm Alla huwa kbir ħallalu Alla kull ma jagħmel hekk ġim teżiża waħda. U għamilha ġieli. U kien hemm tmissijiet twissijiet f'pajjiżi oħra, u anke twissijiet f'dan il-pajjiż. Imma għandek widnejn inti biex tisma', inti trid tisma'ħa l-verda. Jekk inti trid il xi ħadd jgħidlek x'lek widnejk, please aqleb dal-programm għax dal-programm mhux għalik. Fit-testazzjoni ieħor fejn jirxulek widnejk. Mekk inti trid tisma' il-verità din hija l-verità assoluta bli ma titbiddel qatt quddiem Alla. X'għad jgħid? Alla hawnhekk qed jgħid lill-poplu tiegħu li l-Antikrist sew il-persuna u l-ispirtu tal-Antikrist. F'dak li żminijiet li l-poplu li suppost xi darba kien talla, il-Malta l-poplu xi darba kien talla suppost, kiser il-pat. Kompli, ħajkun hemm minnhom li kisru l-pat, ma jkun hemm minnhom li baqgħu fedili. Isma'ħa. Imma mill-poplu dawk li jkunu jarfu lill-Alla tagħhom. Gloria lill-Mulej. Iżommu sħiħ u jibqgħu sejrin b'ħidmiethom. Ismani, aħwa, ismani. Mela hemm minnhom hemm ħafna Maltin waċin li ċaħdu l-Alla, kisruh il-pat. Għalkemm hemm ċans ta' ndiema tista' tindi. Però hemm ukoll poplu l-Bibja tgħidlek li Alla lill-Alla jafuh. Hemm ħafna li huma moħbijin fil-kamra ta' ġewwa li qed jitolbu. Hemm ħafna li Alla lil Kristu jħobbuh li jħobbu lil Malta għawdex u jixtuqu ħajaraw lil Malta mibdula bil-qawwa tal-Alla. Għax Alla ħajqajjem nies. Anka li jħorġu għall-politika. Li ħorġu mhux biex iġibu l-politika biex inatfu u mhux biex jagħmlu gwerra imma biex jikkistru l-gwerra għax il-gwerra tiġa qedaw. Iwaqfu għall-gwerra. Gwerra kontra l-familja s-santità tal-familja, gwerra kontra s-santità tal-ħajja, gwerra kontra s-santità u l-innoċenza tat-tfal. Tiġa qegħdin fi gwerra? Imma fi Ġesu Kristu Alla qajjem nies li għandhom sinsla dorsali divina mimlija bl-Ispirtu tal-Alla biex dawn l-affarijiet iwaqfuhom. U ħajk ħajġri, u hekk ħajġri fi Ġesu Kristu. U għalhekk inti jitlob, tiqafx titlob, itlob! U meta jasal il-waqt tkellem u ċekkja lil wlidek, iċċekkja l-homework tal-wlidek, mur iċċekkja xi qed jagħmuhom lill-wlidek fi skola u tħallihomx jintimidawk fi Ġesu Kristu jekk hemm bżonn kellem l-avukat. Labbuż, mela, labbuż. Kemm bżonn għamlu għax m'għandhomx dritt. M'għandhomx dritt iwaqfuk milli titkellem is-sewwa. M'għandhomx dritt. Għax dak jiġi abbuż. Jiena tfal tiegħi nibagħthom biex jitgħallmu l-Metz, l-Ingliex u affarijiet, affett ta' moralità, affett ta' ħajja, dak huwa fidejja u fidej Marti biex nagħlimhomlhom. Ħadd ma jiddeċidi għal wliedi. F'isem Ġesu Kristu ta' Nazzaret. U niddikjara li min hija ż-żerda jieħodha konta dawn l-affarijiet. Mhux jiegħi, mhux miegħi, miegħi, miegħi jiena Gordon Jamanġi, jiena l-ħmara tal-Mulej. M'Alla jrid jagħmel rendi kont u ħalli ngħidlek mhux meta tmut minn issa. F'isem Ġesu Kristu dan iħelsek ħwisin. Jekk inti talbu lejha, jekk inti llum dal-klim kien differenti għalik u minn hemm il-Mulej tikellmek. U jrid jużak tibqa' sikket għalhekk għallek il-Mulej biex inti tkun daqal fid-dinja biex tagħmel differenza. Halleluja, tkun sikket ħallix jintimidak, id-demoni jrid jintimidak u ta' fariex jrid jintimidak għax jemmen li inti tista' tagħmel indifferenza. Għalhekk qed jagħlaq għalhekk ħalqek għax jemmen li inti tista' tagħmel indifferenza. U ħa tagħmilha fi Ġesu Kristu. Hemm poplu tal-Alla, mur fittex poplu nies li jħobbu l-Alla li qed jagħmlu differenza u naqgħad magħhom. Halleluja, tibqax waħdek. Pija jiena ngħidu talba l-pajjiżna wara kollox dan il-programm kien fuq pajjiżna llum. Malta tagħna qiegħda tiegħreq. Ħan salvaw għal il-Malta għawdex. Il-lulidna ħan salvawhom, il-ħajja fil-ġuf ħan salvawha. F'isem Ġesu Kristu hekk ikun. Ejn nitolbu flimkien. Mister Qaddis, nitolbuk għal Malta għawdex, għal Prim Ministru, għal kapijiet, għal dawk kollha li jaħdmu fil-Ministeri tal-Edukazzjoni tat-tfal, tal-Mediċina Mulej Qaddis, fil-Ministeri kollha tal-Isptar Mulej Ġesu. Mulej Qaddis tas-servizzi soċjali,
mulej għaddis l-lulek daw il-nis, mulej fissem ġesu Kristu, illuminam, birrikom, mulej tkellem inti Spiritu Santu, u bil-qawwa glorjuża tal-isem glorjuż ta' ġesu Kristu nkissu kull pjan diaboliku minn pajjiżna, minn fuq palla, minn fuq il-parlament, minn fuq dawk kollha li huma ministri fil-parlament, mulej biex jitkellmu dak li wasjaw bla biża mingħajr ma jiġu intimidati fissem ġesu Kristu, mulej jitfa' l-Spiritu dan nar qaddis tiegħek fuq dawk kollha li għandhom il-biża tiegħek, u mulej użhom biex ikollhom vuċi bħal il-jun tat-tribù ta' Ġuda f'pajjiżna, f'Malta għawdex, f'kull settur, fl-iskejjel, fil-korp, f'kull settur mulej anka tal-governattiv. Ħalli f'kol fl-imkien ukoll bħal ma jgħid l-ennu Malti tagħna mulej. Halleluja, birek u Alla lil din l-art ħelwa. Birek u Alla, birek mulej lil din l-art ħelwa, halleluja. U waħfrinna d-nubietna fejn aħna insejnik, warrabnik, ħadnik for granti taħfer il-dan il-poplu. Mula għaddis, indu tħobb il-Malta għawdex, tħobb il-Maltin il-Lawċin, tħobb il-din l-art. Mula jgħamil li fissem Ġesu Kristu din l-art, twetta il-pjan tijak. Għal-gloria tijak missir, fissem Ġesu Kristu ta' Nazzaret, ikun infaxħar Ġesu Kristu u għal-dejjem ikun infaxħar. Narawkom il-programmi miss, grazzi Donatella. Grazzi tol kont miħaj, il-lum klab biex il-mula jitkellem minn fommi u dan mux klim Gordon, teħġ għal-Gordon, teħġ għal-Gordon. Inti taf li dal-klim mhux Gordon qed jgħidu. Inti taf li dal-klim qed jgħid number one qed fl-iskrittura mela jiena kull ma tnagħmel inkun papa bqal. U number two huwa r-realtà u l-verità. Twaħħalx f'Gordon, jiena biss il-postman, il-messaġġ huwa tagħna. Narawkom il-programmi mis. God bless. So weary when troubles come.